Il-Gvern Soċjalista m'għandu l-ebda soluzzjoni għal prezzijiet tal-affarijiet bażiċi li l-familji Maltin u Għawċin irdu jixtru ta' kuljum u li qed jarawhom jiżdiedu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef minflok wieġeb infexx kontra net news għaliex qalilna li kwotajna lill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna b'mod ħażin. Il-Ministru Scicluna tħobbu tieħdu d-diskors tiegħu out of context. Iżda dan huwa b'kelma dak li weġibna l-Ministru tal-Finanzi ftit tal-jemilu. Dal-aħħar kien hemm żieda iktar mill-medja fil-prezzijiet tal-ikel. U din mhijiex l-unika ħaġa li l-Partit Laburista maqtuħ mir-realtà fiha. Problema oħra li l-poplu Malti Għawċi u l-familji Maltin qed jaffaċċjaw hija żieda eżorbitanti fil-prezzijiet tal-proprjetà u tal-kirjiet. Iżda waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Lidja Abela saħansitra ftaħret li l-Gvern Soċjalista solva l-kwistjoni. Diskutejna wkoll il-kirjiet tal-proprjetà. Kienet konferenza illi xprunat u kienet katalista tal-bidla illi ġab illi ressa propju l-Gvern. U dan jumejn biss wara l-isħarriġ li sar wara kif 95.1% tal-Maltin, jiġifieri kważi kull min wieġeb, jiddikjaraw li l-għoli fil-kirjiet hija problema nazzjonali. Fi żmien sentejn il-prezz tal-proprjetà f'Malta żdied bi kważi 50% bil-konsegwenza li m'għadux possibbli li persuni li jaqilgħu paga medja jiksbu self diċenti mill-bank biex isiru sidin ta' djarhom. Huwa fatt magħruf minn statistika Ewropea li pajjiżna għandu fost l-ogħla età medja ta' żgħażagħ li jibqgħu jgħixu mal-ġenituri l-aktar fit-tul għaliex ma jifilħux iħallsu l-kirjiet jew jixtru proprjetà. S'issa l-Gvern Soċjalista għadu ma sabx soluzzjoni għal din il-problema b'white paper maħruġa 6 xhur ilu li ma materjalizzatx fl-ebda liġi.